L-ankoraġġ, jiġifieri il-proċess ta' meta jintefgħu l-ankri minn fuq id-dgħajjes għal ġol baħar hija waħda mill-ikbar problemi li għandna f'pajjiżna. Hekk sostna l-professur Alan Dejdun b'referenza għal dan il-proċess f'Kemuna. Nemmen li hija waħda mill-ikbar issues li għandna f'dal-pajjiż fejn jidħol il-baħar. Iġu aħna jsemmew ħafna issues fejn jidħol il-baħar tajjeb li mhux qed ngħid li mhux importanti, immisu l-impatt tal-ankri kważi ħadd ma jsemmih. X'mhux qed ngħid isma' naqtaw id-dgħajjes impossibbli, aħna gżira jiġri impossibbli. Imma naħseb għandna ndaħlu sistemi ta' ankoraġġ iktar responsabbli. Viċin ta' għalija, u speċjalment postijiet fi Spanja bħal Ibiza, da jkun illegali li inti titfa' l-ankra f'ċertu postijiet, jekk ma tmurx f'ċertu postijiet fejn huwa regolamentat. Daw il-famużi ecological moorings fejn inti kollok fejn torbot. Mhux taqbad u titfa' tajjeb, inti mod titfa' l-ankra fir-ramel u mod titfaħħa fl-alka. Tanqalu quddiem il-fatt li l-impatt tal-ankoraġġ jagħmel differenza kbira. Jekk isirx f'żona tar-ramel jew f'żona fejn hemm l-alka. Bħalissa fis-staġun tas-sajf għandek qatat kbar ta' alka ċertu bajjiet bħal pereżempju Crystal Lagoon tajjeb, postijiet bħal Santa Maria, postijiet il-barra minn Blue Lagoon, fejn qatat kbar ġew letteralment berin, jisom da xi ħadd mar u qata s-siġar fuq l-art, l-istess fil-baħar, qata l-alka kompletament u ġie ramel. Li b'daqshekk l-alka hija l-iktar speċi importanti li għandna fil-Mediterran. U għalhekk kompla jispjega Dejdun li qed naraw ukoll nuqqas kbir ta' ħut fil-Baħar Malti. Jiġri ħafna speċi jiddependu fuqhom, mbagħad ngħidu x'naqas il-ħut. U nippruvaw nwaħħlu f'dak u fl-ieħor għax naqas il-ħut. Ma nindunawx li l-ħut ħafna speċi ta' ħut ibejtu ġol alka, iż-żar tal-ħut jgħixu sakemm ikun għadhom żgħar ġol alka, jiġifieri hija nursery area, l-alka tipproteġi x-xatt tagħna mill-mewġ għallu hija breakwater naturali, iżżid l-ossiġnu ġol baħar tajjeb għax tagħmel fotosintesi, fuq il-weraq tagħha jiġu trappolati l-abra da trappin għallu żomm lil-maċar, fatti nafu li kull fejn eret l-alka, każ in partikolari pereżempju il-bajja l-ikbar bajja li għandna f'Malta hija l-bajja ta' Marsa Xlokk. Tajjeb il-bajja sħiħa għandek Birżebbuġa ġo fiha Marsa Xlokk. Hemmhekk il-Posidonja l-alka kważi erdet kompletament. Peċi żgħar. Fejn qabel in-nies tas-Sawt jgħidulek kont tinżel Marsa Xlokk u stajt taqbad arnita letteralment f'żewġ piedi ilma. Illum Marsa Xlokk kważi mejjed. Kien hawn fejn Dejdun qal li jeħtieġ li jkun hemm monitoraġġ. Nibżaw daw l-affarijiet, mhux qed ngħidu li qataw id-delizzju tal-boating, tad-dajes, għax nużaw ħafna affarijiet minn bdajsa żgħir, minn bdajsa kbira. Imma rridu ndaħlu ċertu regolamentazzjoni tajjeb u mhux free for all u nitalmu anke mill-esperjenza ta' pajjiżi oħrajn. Net News taqsa wkoll il-professur Dejdun dwar il-problema tal-iskart eċċessiv li qed jitħalla fosthom tal-qoxra tal-ananas kemm fil-bajja kif ukoll fil-baħar. Għaxejn noqogħdu ngħidu xhuma organiċi, veru, imma mod tarmi pineapple jew qoxra ta' banana ġo għalqa. U mod titfaħħom ma' xatt, jien ma nistennix imur nhom u nsib il-qiegħ tal-baħar mimli pineapple, mhuwiex posthom, mhuwiex ħaġa aljena. Għalxejn noqogħdu ngħidu organiku mhux organik, hekk hija aljena. Ġiedi, u ndaħlu iktar il-kunċett tal-polluter pays principle. Mhux dejjem tajjeb il-konsumatur irid jerfa' fuqu il-pis ta' dawn l-affarijiet. U dan kif qed wassal għal riklam ħażin lejn pajjiżna. Mhux il-Maltin biss qed igergru tara ċertu kummenti ta' turisti. Jiġifieri hemm ċertu sites f'Kemuna tituna bad name u naħseb jiena li wasal żmien li jkun hemm manager aħjar f'Kemuna. Marija Borċ, Net News.